Il-Malta Eurovision Song Contest 2017 fit 18 ta' frar u l-lum għanna maħna l-ġejt, għedni u pjaġin narak, ġejt xtikber. Kif inti? Tajba ħafna, għaddejn u. Bizzi ħafna u zek, palissa. Insert kunet tiħu sem għall-ewwel darba bil-kanzunetta Seconds Away. Ejdin naftit zaħira fuq din il-kanzunetta, waqt li jattitkellem minti ħan kuna din naraw għanka xirri tratti minna ħata d-direzzjoni. Ejdin naqra fuq din il-kanzunetta, għallum bat naraw l-lirik video taħħa. Mela, Second Zawi hija sekond il-bot mill-li kopja tinfilet, hija fuq Teenage Love. Iżda it-tfajla mħataqta għalbaqat mill-li ġib il-ġuvni l-ura. Ta' zmienek di għek, kem għandek zmienti? 16. 16 sena. Inti wahda mill-li zar kantanti illi jem din s-sena fil-Malta Eurovision Song Contest, jem minti, jem Mirjana u Xona. Pero Mirjana għaltin għal tiġi li zar bil-bissu. Inti għandek 16 eżat, ġifieri. U sekk. Mela, il-kanzunetta għandha kompożizzjoni u kompożitur u awtur jgħidu nagħmluha? Kevin Borch u Simon Gribb. Kevin Borch u Simon Gribb. Kevin Borch, il-kantant Marti li u koll jgħet fil-kan saqsik dwar di jgħek ta' zill il-mistoqsija ta' jgħek. Mela, għan introdu, għawnek għedin naraw xie ritratti da' l-istil tijak illi huwa stil kurrenti ħafna u ġvera. Li l ħafna jafu kax inti it-tifla ta' Genville, inselmu l-u minn għawnek u koll. Mela, ġejt, għan introduċu l-kanzunetta tijak, għan naraw il-video tal-lirika. Il-lirik video, il-kanzunetta Seconds Away, mbagħad għandi 10 minuti miegħek biex insiru nafuk aktar. Tajjeb, sinjuri l-kanzunetta mill-Malta Eurovision Song Contest 2017 din hija Jade Seconds Away. I'll show you how I really mean no bluffing. Hear me out, I'll tell the world ain't giving in for nothing. But I'll be your salvation, your destination. Treat me like a lady. And even when you say, yeah, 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 that you love me, oh, baby, baby. No matter what I do, I ain't nobody's fool but for you. We're only seconds away. Seconds away, yeah. Don't you ever stop.
seconds away dikija Jade fil-Malta Eurovision Song Contest 2017. Jade, issa għandi 10 minuti bħalma nagħmlu mal-kantanti kollha. Tajjeb, ħalli kulħadd ikollu ħin indaqs, għandek minn wieħed sa 30 il-ħin tara issa tieni numru. Tnejn. In-numru tnejn. L-eta tista' tkun ta' ostaklu f'dan il-festival prestigjuż? Le, ma naħsibx. Kulħadd naħseb l-eta ma tagħmilx differenza, jekk inti vera tkun trid dik il-ħaġa naħseb. Difri l-fatt li għandek 16-il sena, tħalt għall-ewwel darba. Ma tqisix bħala ostaklu illi. Għax hemm ħadd ieħor ikbar minni. Le, ma naħsibx. Okej, numru. 24. Il-numru 24. Xi ħaġa li jiddispjaċik, is-sinti għadek żgħira, eh? Xi ħaġa li jiddispjaċik li fit-tfulija jew fil-passat ma tajtix importanza. Difri l-lum li kbirt tgħid, eh, kemm xtaqt li meta kont żgħira jinna f'din l-ħaġa tajt iktar importanza x'kien kullum. Jinna forsi tallim xa, jinna forsi kont tallim xa ħaġa u waqaft, kont tattendi xa ħaġa u waqaft. Kont bdejt il-pjanu, iżda tant kemm ħajti jabizi li kellu mafqu bl-iskola u hekk, allura. Jiddispjaċik li. Għax, il-pjanu huwa ħaġa importanti għal-kantant. Eżatt, eżatt, eżatt. Numru. 10. Il-numru 10. Il-kanzunetta ġejta li għadil mistoqsija li tkellimna qabel. Il-kanzunetta tiegħek għandha s-sem ta' Kevin Borch. Li din is-sena huwa finalist ukoll. Kif tħoss il-ħaġa li huwa jikkompeti b'kanzunetta tiegħu fil-waqt li huwa kompożitur jew awtur kemm? L-awtur tal-kanzunetta tiegħek. Imma hija xi ħaġa naħseb sabiħa ħafna. Jienu Kevin bigbar, allura naħseb hija xi ħaġa sabiħa li qegħdin itnejjem, jagħmilli kuraġġ ħafna, allura. Numru. 8. Numru 8. Mela. Il-kanzunetta hija dwar teenage love. L-imħabba fi żmien iż-żożija. Qed taħdem biex tattira żgħażagħ għal din il-kanzunetta, jiena naf fil-Malta Eurovision isegwu ħafna nies. Tajjeb, qed taħdem biex tattira żgħażagħ jew kanzunetta li tolqot il-kulħadd. Iż-żgħażagħ, miż-żgħażagħ ħadd intlaqat ħafna li hija R&B u hija song ta' dan iż-żmien, però hija song keċi ħafna allura naħseb ħadd intlaqat minn kulħadd xorta. Mela numru? 5. In-numru 5. Lilin mir-riżultat. M'għandix dubju li tħalt għall-Malta Eurovision. Tixtieq li terbaħ. Ma lilin mir-riżultat. X'qed tistenna mill-Malta Eurovision ta' din is-sena? Ma jien nimmira biex mhux ġast nitlu biex nirbħu iżda immur hemm u ngħid ara għamilt mur tajjeb. Ma din hija kompetizzjoni ġej. Imma nimmira għal forsi jekk mhux l-ewwel ħamsa hekk. U mbagħad wara li għaddi l-Malta Eurovision, ġifier fit 19 ta' frar. Wara ovvjament inkompli bil-karriera tiegħi u noħroġ ħafna affarijiet ikbar, proġetti. Naħseb minna ma. Ġifier ħan nisimgħu dwarek fil. Żgur, żgur. Ngħid forsi nies jisiru jafuni iktar mill-qrib. Tajjeb. Numru. Tlieta. In-numru tlieta. Inti kont mort fil-Junior Eurovision Song Contest fl-2006, qed ngħid tajjeb, li dik is-sena sar fil-Belarus. Eżatt. Alright. Kont mort bħala backing vocalist, u x'hekk? Eżatt, kont mort bħala backing vocalist u żeffina wkoll fis-sessi. Fakkarni min kienet dik is-sena. Dik is-sena ħadet sem Nicole Lazzopardi. Nicole, alright. Kif kienet dik l-esperjenza? Kemm kellek żmien dak? 6. Ekku, kelli 6. Eżatt, sa dik 6 sin. Eżatt. Esperienza sibiħ ħafna, naħseb. Li rrimet t-għod tara l-filmat YouTube jow? Najt kem kienet esperienza sabiħa u li tkunem qed kanta u tisfen, dak naħseb it's my job għax jiena fil-fatt żaffina, allura jisu mill-bidu kienem il-kant u sfin fl-imkien. Eni tek dik il-ħaġa ġifieri? Hija ħafna, ovvjament udjenza kbira, vibe sabiħ ħafna, stage kbir. Ovvjament kont għadek żgħir, immaġin. Eżatt, eħe. Naħseb nitni ħafna u biex nimxi l-qoddim ukoll. Numru, fadlinna jisu iktar minn 5 minuti, numru. Wieħed. Il-numru wieħed. Inti x-xena tal-ispettaklu minn dejjem kienet fik. Anke grazzi għal papa, Genville, fil-fatt Genville kif qed ngħidu huwa missierek.
Issa din hija mistoqsija personali. Il-fatt li Genville huwa missierek. Tejnek, ma tejneks, ma tagħmilx differenza. Għaliex forsi li jiġri huwa li lil minn ġejt inti t-tifla ta' Genville. Eżatt. Jifri inti tixtieq li jkollok l-identità tiegħek bħala ġejt jew bħala ġejt it-tifla ta' Genville. Jifri tejnek ma tejneks ma tagħmilx differenza. Din nfassitza ħafna fuqha. Jien ovvjament. Naħseb l-iktar mistoqsija li nisma ħafna hija inti t-tifla ta' Genville. Bħala artista, ovvjament ma rridx inkun t-tifla ta' Genville, nixtieq inkun bħala Jade. Iżda naħseb li l-fatt li għandi missieri f'din ix-xena wkoll tgħinni ħafna u jissapportjani ħafna. Pereżempju fiex tgħinek l-iktar? Jiena pereżempju l-fatt li naf snin ilu ħasem missierek fil-Malt Eurovision, allura forsi jiena fil-mama u l-familja tagħkom tafu dat-tip tal-lifestyle f'dawn iż-żminijiet. Nafu għax x'diħlin allura jgwidani sew ovvjament bl-għajnuna wkoll ta' Glen Vella nsemmilhom naw. Nsemmilhom. Vocal coach. Naħseb jgwidani f'kollox anke ħwejjeġ naħseb. Jiġifieri da' żmien tafuħ bħala familja. Eżatt, eżatt. Fil-fatt naħseb minndu twilit kont insegwi l-Eurovision ta' 4 snin fil-fatt kien hemm id-daddi allura dejjem segwejtu. Tieni numru. Kemm kellek żmien meta ħassem l-ewwel darba l-papa 4 snin? 4 snin. Tieni numru. 15. Il-numru 15. Fil-Eurovision rajna kull tip ta' kanzonetti, din qed toħroġ ħafna drabi din il-mistoqsija mal-kantanti l-oħra. Tip ta' kanzonetti interpretata minn ħafna. Kien hemm kantanti li tgħid illa ħoġ vuċi għandu, kien hemm kantanti tgħid ilx tistona. Fil-Eurovision ta' barra rajna puppets, kummedjanti. X'inhu għalik il-Eurovision? Jiġifieri meta taraħ f'Mejju, meta jsir barra minn Malta, tinsa se jsir l-Ukrajina. Kif? X'tgħid fuq l-Eurovision huwa spettaklu televiżiv, hija kompressjoni tal-aqwa kanzunetta, x'inhu għalik l-Eurovision? Jiena naħseb l-Eurovision huwa naqa' minn kollox, huwa showcase, huwa ovvjament il-kanzunetta l-iktar importanti. Eżatt, naħseb huwa showcase u jkollu naqa' minn kollox, kant, kemm f'kant, kemm fit-tip ta' song, kemm. Minti xi jogħġok laqta li tgħid pereżempju x'kanzunetta dina x'vuċi għandha jew tgħid pereżempju ġieli jkun hemm kanzunetti li ma jkollhom xejn ħlif show pereżempju. Li ma ktib ta' kanzunetti tabbina ruħek magħhom? Jiena personali l-ewwel ma nara l-vuċi. Ovvjament għax jiena taf ix-xena tal-kant, ma naħseb ix-show ukoll jinteressani persuni żefin allura anke jkun hemm xi song li tkun fuq tagħha ħafna hekk. Nagħtik għas kollox. Numru. 16. Il-numru 16. Int fen tal-Eurovision jew le? Jifri qed tieħu sem. Il-papa tiegħek ġieli ħasem. Forsi tlajt fih imma jkun hemm min jgħidlek isma' jiena nsegwih għax huwa show televiżiv popolari imma m'inhiex fen tiegħu. Le, safditilu, anzi, ma konx xerta jekk nitħolx. U d-dad ġviri għatma pusċjani biex nitħolu ek, ma ġit vera ek ma lajl dil-ħagġa. Ifem, jena, mux fenn essaċ, ma. Mum dak it-tip li perżem ma titlifx wieħed kull sena, perżempju. Le, naħseb dejjem segwitu. Dejjem segwitu. U tafek xi kanzunetti li ġili marru jew li jina f'inneta tisma' ħatejta għadita tal-Eurovision ta' dik is-sena, perżempju. Mhux issa, ma li tiqpa' ġew rasi waħda ta' Cyprus, ma nafx kien ma nafx jisim eżatt bħalissa, ma baqgħet għax huwa l-istil tiegħi. Numru. 20. In-numru 20. Tuża jew għandek Lucky Charm? Mela, bħala Lucky Charm inħalli s-siddi ta' missieri. Vera? Iva. Jifri fis mintax ta' fraħ jkollok s-siddi ta' missieri. Eżatt. Ok. Għax ngħid nipprova nasal naħseb naddi l-missieri. Ifim, il-papa l-ewwel darba li kien ħasem kien ġiet tielet post. Eżatt. Bil-kanzunetta ju. Eżatt. Jiġifieri jekk l-ewwel darba li tħossem tittiġi jew it-tielet jew it-tieni biex jew l-ewwel biex taddi l-papa. Fadlilna minuta tieni numru. 30. In-numru 30. X'inhu l-aħħar ktieb li qrajt? Ilek ma taqra? Le, mhux ħafna. Naħseb il-rumanz tal-iskola tal-Malti. Il-lingwistika. Il-lingwistika. Iva. Inti għalhekk qed tistudja ġej. Iwi, għandi l-Malti Physics A level. U theater and performance intermediate. Awguri. Numru. Grazzi. 29. 29. Fid-dera. Ġifier mod ta' kif tidher hemmhekk anke rajna dawk ir-ritratti aktar qabel, tiddeċidi jint jew timxi mal-jgħidulek il-ġenituri.
يقولك هيك تلويمة اللي هي الناف تلبس نشتي اللي نداش دي انه في الفات نداش دي انه من بعد كنا نعطى كونفليت مددي مددي ايه ديك جليدة كبيرة دايم مددي فيش ارجومنت عليك تلت دادي في نحسب انه دادي نارجومنت عليك تعرف هوايات اوكي انك سكاد الغين جراتسي وكل للجيت اللي ويش بدون المستوى الدولة صار بروتي كونكلوزيون بخل ما نعمل مالكانتانتي كلها كومبلي لدين We're only seconds away from watching our worlds collide. And if you want me to stay, you gotta reach a in hand in silence. Compli. Di lirika tiegħek, In silence, breaking these walls, uncover the illusions on top of it all. No time for confusion, seconds away. Yeah. Don't you ever stop believing. Proset. Compositor or autor? Kevin Bartsch, Simon Group. U l-listen tal-kanzunetta ija Seconds Away. Auguri ġejt għal-Malta Eurovision Song Contest 2017. Sa dan it-tant, aħna ħamorru għal-ftit minuti ta' reklami dal-waqtek nispandu l-fin u l-opinjonista ħanaraw biex ġejja llum.